Xolt il-ġuri li beda dal-għodu fil-konfront ta' Rio Mikallef ta' 41 sena, David Tabone ta' 40 sena u Darren James Vella ta' 34 sena li qed jiġu akkużati b'5 kapi ta' akkużi fosthom bit-traffikar ta' droga ecstasy. Dan kif ġurat li kien fil-lista ta' riserva ma ħareġx mill-awla meta bdew isiru tibdiliet fl-att tal-akkużi. Għalkemm dan stqar li ma kienx konxju ta' dak li ntqal fl-awla għaliex kien meddi jilab video game fuq il-mobile, id-difiża talbet għax-xogħliment tal-ġuri. War li sospendiet il-kawża f'digriet moti mill-imħallef Edwina Grima, il-qorti ordnat li l-ġuri jiġi xolt. Qalet li m'għandix is-serħan tal-moħħ li l-ġurat ma tkellimx mal-ġurati l-oħra, inkluż mal-ġurati fir-riserva. Bekk it-tlet akkużati mill-ġdid ingħataw il-ħelsi mill-arrest b'att ta' kundizzjonijiet. Il-każ imur lura għal 15 ta' Settembru 2008 meta tliet akkużati ġew arrestati f'Birkirkara wara li l-pulizija kienu qed isegwu l-passi tagħhom. Fuq il-post Rio Mikallef intebaħ li kien hemm il-pulizija, tbaxxa quddiem van u ħarab jiġri, bl-uffiċjali jiġru warah u jarrestawh. L-uffiċjali l-oħra arrestaw lil David Tabone u lil Darren James Vella. Tabone nstab li allegatament kien qiegħed iġor basket iswed li fih kien hemm 9,330 euro fi flus kontanti, kif ukoll miżjien elettroniku. Min starriċ li sar minn espert maħtur mill-qorti irriżulta li fuq dan il-miżien kien hemm traċċi ta' droga ecstasy u kokaina. Apparti minn hekk il-pulizija elevat basket tal-plastik żgħir abjad minn taħt il-van fej allegatament der Rio Mikallef jitbaxxa. Fil-basket il-pulizija sabet żewġ boros tal-plastik b'madwar 2000 pillola ecstasy b'valur ta' aktar minn 18,000 euro. Għal akkużi miġjuba kontrihom, it-tlet imputati qed iwieġbu mhux ħatja.